il-Gvern Soċjalista jinsab maqsum fuq l-abord. Dan hekk kif il-maġġoranza tal-kandidati tal-Partit Soċjalista Malti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ma weġbux domanda li saritilhom dwar jekk humiex favur li l-abord jidħol f'pajjiżna. Wara 24 sija fejn kellhom iċ-ċans li jippreċiżaw il-pożizzjoni tagħhom, 10 mill-14 il-kandidat tal-Partit Soċjalista xorta ma tawx it-tweġiba tagħhom fuq l-abord. Fost dawk li ma weġbux kien hemm l-eks Prim Ministru u eks mexxej Laburista Alfred Sant li llum u l-kap ta' delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, kif ukoll l-MP Mirjam Dalli u l-kandidati Cyrus Engerer, Joseph Caruana, Noel Kassar, Josien Kutajer, Mary Gauci, James Gregg, Joseph Sammut u Lorna Vassallo. Is-server li sar mill-Life Network Foundation saqsa lill-kandidati tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fuq numru ta' issues sensittivi, fosthom l-abort, is-surrogacy kif ukoll l-eutanasja. Il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista wiġbu li huma kontra l-abort, is-surrogacy u l-eutanasja, dan għaliex huma kommessi li jħarsu dritt tal-ħajja ta' kull ċittadin Malti. Il-Gvern Soċjalista ilu żmien twil jibgħat dawn il-messaġġi fuq l-abord. Xieta ta' dan huwa meta l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn qal l-embrjuni huma biss tmien ċelluli. Imma embrjun huwa tmien ċelluli. Embrjun ta' tliet tim meta jitpoġġa huwa tmien ċelluli. Bniedem taf kemm għandu ċelluli qed tgħidha sur kap tal-Oppożizzjoni. Taf kemm għandu ċelluli bniedem, taf kemm għandek ċelluli inti fik. Inti għandek. Ele stenna ftit, ħalli nkunu nafu x'qed nitkellmu, neġanejt. Neġanejt, nuru rispett lej id-dinjità tal-embrjuni. Imma nkunu ħalli npoġġuha int-kontekst. Embrjun huwa tmien ċelluli. Il-kwistjoni tal-abord qed tkun imbuttata l-qudiem minn Franz Timmermans, il-kandidat soċjalista għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea, kandidat li għandu l-appoġġ totali tal-Prim Ministru Joseph Muscat. To you, Franz, we wish all the possible success and we pledge our unwavering support. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia ilu żmien twil jisħaq li għall-Partit Nazzjonalista it-tarbija fil-ġuf hija ħajja umana u mhux tmien ċelluli kif qed jgħid il-Partit Soċjalista.